aktar għajnuna finanzjarja l-impjegati Awċin li jaħdmu mal-Gvern u jridu jivvjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer. Sur President, il-Gvern huwa konxu li hemm bosta ħaddiema Awċin li ta' kuljum jivvjaġġaw bejn żewġ gżejjer. U dawn jingħaqdu biex jorganizzaw trasport kollettiv miċ-ċirkewwa l-post tax-xogħol. Mis-sena d-dieħla biex inkomplu ninkoraġġixxu trasport kollettiv barra li sibqa' jingħata il-tax credit lill kumpaniji privati biex jorganizzaw it-trasport kollettiv għal ħaddiema fis-settur privat tagħhom, il-Gvern bħala employer ukoll ser jagħti kumpens parzjali ta' €1.50 kuljum lil ħaddiema tal-Gvern Awċin li jorganizzaw it-trasport kollettiv. Mal-1000 ħaddiem mistenni gawdu minn din il-miżura. Estensjoni tal-Gazetting Works Subsidy. Mill-ewwel ta' Jannar ta' sena d-dieħla wkoll il-ħaddiema kollha Awċin li jaħdmu Malta se jibdew ikunu intitolati għal Gazetting Works Subsidy. Dan ifisser li għall-ewwel darba qed titneħħa distinzjoni anomalija li eżistiet sa issa li huma biss il-ħaddiema li jaħdmu mal-Gvern jingħataw dik l-għajnuna li tikkonsisti fir-refużjoni tal-biljett tal-vapur. Madwar 3,000 persuna li jaħdmu mal-privat ser igawdu minn din il-miżura. Aktar għajnuna għall-istudenti Awċin li jistudjaw u jgħixu Malta. Bla dubju ta' xejn, l-istudenti Awċin ikollhom jgħixu u jikru post f'Malta biex ikomplu l-istudji tagħhom f'istituzzjonijiet terzjarji. Għalhekk ser jibqgħu għaddejjin id-diskussjonijiet bejn il-Ministeru ta' Għawdex u l-entitajiet ekleżjastiċi biex dawn joffru numru ta' postijiet ta' alloġġ għall-istudenti Awċin f'kirjiet raġonevoli. Fl-istess waqt, Sur President, il-Gvern mis-sena d-dieħla sejjer jestendi il-benefiċċju li jingħata lill-persuna taħt l-iskema ta' akkomodazzjoni mħaddma mill-Awtorità ta' Djar lill-istudenti Awċin ċertu kundizzjonijiet. Aktar dettalji jingħataw il-qudiem. Il-miżura li introduċejna din is-sena fejn qed jingħata inċentiv finanzjarju meta jiġi maħluq impjieg ġdid mas settur privat f'Għawdex billi għal kull impjegat li jiġi offrut kuntratt ta' 3 snin jew iżjed tingħatalu rifużjoni ta' 30% tal-paga medja tal-impjegat sa massimu ta' €6,000 ser tkun estiża għas-sena d-dieħla wkoll. Konxi mir-realtajiet soċjali kif ukoll l-impell tal-Gvern b'risq l-akkomodazzjoni soċjali, il-ħidma wkoll se testendi għal Gżira Awċija permezz ta' blokka ta' appartamenti ġodda u moderni li tissodisfa l-istandards ta' aċċessibilità u bini eco-friendly fil-housing estate ta' Ċawla fir-Raba Għawdex. Ser jitkomplew il-proġetti kapitali biex jitwettqu proġetti bħala SME Village, id-Dar tal-Anzjani, il-proġett ta' San Franġisk, il-Farm Sperimentali ta' Xewkija u l-Qort il-ġdid. Però qed isir xogħol biex jinbdew proġetti oħra utili għal Għawdex. Ix-xogħol tal-proġett tal-Park and Ride u maħsub mhux biss biex jindirezzaw il-problema ta' parkeġġ fil-port tal-Imġar, iżda wkoll f'kuntest usa ta' proġetti u strateġiji biex inaqsu l-emissjonijiet ta' Għawdex u għalhekk l-investiment fil-kwalità tal-ħajja. Matul is-sena d-dieħla ser jingħata spinta għax-xogħol b'mod parallel fil-lokalitajiet ta' Marsalforn u Xlendi bl-implementazzjoni ta' żewġ master plans rispettivi. Komponiment importanti fix-xogħol ta' Marsalforn
huwa r-reġenerazzjoni tal-menqa kif ukoll li jiġi finalizzat il-pjanijiet finali biex jerġa' jinbena mill-ġdid il-breakwater ta' Marsal Forn. Ser jingħata bidu għal proġett akwatiku għal Għawdex, dak tal-Gozo Aquatic Center. Dan hu proġett li se jindirizza l-bżonnijiet tal-komunità sportiva akwatika Awċija kif ukoll servizz terapeutiċi u t-turiżmu sportiv. Rigward il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex, irrid nirrapporta li dan il-Gvern qed iżomm l-impenn tiegħu sabiex jibni l-konnessjoni permanenti bejn Malta u Għawdex. Il-mudell ġeoloġiku ta' taħt il-qiegħ il-baħar fiż-żona ta' interess tlesta u matul ix-xahar ta' Settembru sar seminar bil-għan li jkun spjegat is-sejbiet minn dawn l-investigazzjonijiet. Dawn l-istudji se jiffurmaw il-bażi għad-disinn tal-mina. Wara s-suċċessi tal-festivals tematiċi hekk kif imħabbar fil-budget li għadda, issa jmiss li nkomplu nibnu fuq dan is-suċċess. Dawn il-festivals qed iservu bħala attrazzjoni biex Għawdex sar attrazzjoni turistika distinta matul is-sena kollha.